It-tabib Godfrey Farrugia huwa determinat li jieħu saħħtu lura wara l-intervent mediku ta' nhar it-tlieta. F'kumment fuq Facebook flimkien ma' ritratt meħud 12-il sena ilu, it-tabib Farrugia rringrazza l-pubbliku tal-appoġġ li tagħha. Biss li hu saħħa daskem kelli f'dan ir-ritratt meħud 12-il sena ilu ma' Marlin waqt li konna btala, kiteb it-tabib Farrugia. Li t-tabib u deputat ta' seba distret jinsab fi spiritu tajjeb ikkonfermaħ il-Prim Ministru li wara li kelmu fuq it-telefon għamel tweet li permezz saħħa reġgħetilna kif dan il-mument kulħadd jinsab warah. Bi kollox jindika li l-operazzjoni delikata li għadda minna l-web tal-Partit Laburista Godfrey Farrugia f'Londra marret tajjeb ħafna. L-operazzjoni kienet meħtieġa wara li x-xar li għadda kien diagnostikat b'kanċer aggressiv tal-prostata. Issa Farrugia mis-seni joħroġ mill-High Dependency Unit u jmur fil-ward biex aktar quddiem jinħareġ ir-riżultat tal-histoloġi fejn hawn jgħidulu jekk għandux bżonn ta' aktar kura. Li huwa żgur u li t-tabib Farrugia għandu bżonn fi ta' żmien biex jistrieħ.